Jonathan Paċ, ir-raġel ta' 31 sena li kien vittma ta' sparatura fil-Fgura l-ħamis filgħaxija aktar x'inqatel barma militari projbita f'Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kwartieri ġenerali tagħha, il-Pulizija konfermat li temmen li l-każ huwa marbut ma' delitt ieħor li seħħ fi frar li għadda, meta nqatel Joseph Galea, magħruf bħala l-Ġilda, fi-triq ix-Xemxija il-Marsa. Fiż-żewġ każijiet il-vittmi rċevew tiri sparati minn vettura li kienet qed tinstaq. Il-Pulizija konfermat li kemm id-delitt ta' Paċ kif ukoll dak ta' Galea kienu jinvolvu ċertu tħejja u metodi li għandhom ħafna komuni bejniethom. Mill-awtopsja jirriżulta li Jonathan Paċ, sit Tyson Butcher, miet kawża ta' mill-inqas 5 tiri li laqtuh minn sidru l-fuq. B'kollox ġew sparati bejn 15 u 20 tir fid-direzzjoni tal-gallerija tar-residenza fi-triq Mahatma Gandhi. Paċ kien qed jgħix f'din ir-residenza wara li jingħata ħelsien mill-arrest huwa kien jinsab akkużat bl-attentat qtil ta' Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, f'April li għadda. Paċ kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi iżda nżamm fil-kustodja tal-Pulizija sakemm inħeles fit-8 ta' Awwissu u kien qed jgħix taħt kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja. Fil-ħin meta ġew sparati tiri lejh ma kienx waħdu fir-residenza. Jidher li kellu drawwa joħroġ fil-gallerija fil-ħin li ġew sparati tiri lejh, jiġifieri għal ħabta tad-9:15 ta' filgħaxija. Minkejja li l-Pulizija ma arrestat lil ħadd b'rabta mal-omiċidju qed tinterroga numru ta' persuni. Il-Pulizija stqarret li mhix marfa li kien hemm xi attentat fuq ħajjet Jonathan Paċ qabel inqatel kiesaħ u bieret. Fid-dawl li d-delitt seħħ f'gallerija ta' dar residenzjali fit-triq li fiha numru ta' residenzi oħra, il-Pulizija ma eskluditx il-possibilità li hemm nies li għandhom xi informazzjoni jew kienu preżenti fil-ħin tad-delitt. Għaldaqstant appellat biex kull min għandu informazzjoni jersaq leha, anke b'mod anonimu. Fi żminijiet tal-lum, fil-klima li kienet, nemmen li kien hemm nies barra li forsi setgħu raw xi ħaġa u jistgħu jkunu ta' għajnuna fl-investigazzjoni.